Il-Gvern ħabbar li din il-ġimgħa se jippubblika emendi għal regolamenti dwar il-kategoriji tal-bdiewa u r-raħħala li iddaħħlu sentejn ilu. Lan huwa li jiġu simplifikati l-proċeduri u li l-għajnuna tingħata b'mod aktar immirat, mod partikolari li l-bdiewa li l-għajxin tagħhom jiddependi mir-raba. Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar dan f'diskussjoni mal-membri tal-Kunsill Konsultattiv dwar l-agrikoltura fil-Buskett. Spjega li għal finijiet ta' kategorizzazzjoni il-ħidma tal-bidwi mhux se tibqa' bbażata biss fuq id-daqs tal-intrapriża agrikola iżda fuq id-dħul attwali u ddikjarat mill-bidwi. Dr. Abela ħabbar ukoll li f'Settembru se jibda x-xogħol fuq is-suq tal-bdiewa f'Taqali. Qal li l-proġett se jipprovdi faċilitajiet attrezzati għall bdiewa r-raħħala u s-sajjieda u jagħtihom aktar opportunitajiet biex jibbijaw direttament lill-konsumatur. Mill-banda l-oħra l-konsumatur se jkollu aċċess għal ħażla wiesa ta' prodotti friski, sustanzjużi u bi prezz affordabbli. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern se jibqa' jaħdem biex isaħħaħ ir-reżiljenza tas-settur u jtejjeb id-dħul tal-bdiewa u r-raħħala. Semma qatt ta' inizjattivi fosthom l-espansjoni tas-sistema ta' New Water, skemi biex jitjieb l-aċċess għall-art agrikola, skemi ta' modernizzar tal-inġenji tar-raba u l-irtsiset u appoġġ biex il-bdiewa u r-raħħala jilqgħu għażieda fil-prezzijiet ta' prodotti importati. Il-Prim Ministru rrefera żieda fil-beħ ta' ħaxix u frott mill-pitkalija li tela minn 21 miljun fl-2021 għal kważi 28 miljun fl-2025. Żied li se tiddaħħal sistema diġitali ġdida fil-pitkalija flimkien mal-użu ta' kontenituri aktar moderni u investiment fil-faċilitajiet infushom. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se titnieda kampanja dwar il-kultivazzjoni tas-siġar taż-żebbuġ u l-produzzjoni taż-żebbuġ u taż-żejt taż-żebbuġa. Qal li din hija marbuta mal-ħidma biex il-varjetà Maltija taż-żebbuġ bidni u ż-żejt prodott minnha jingħataw rikonoxximent Ewropew bħala prodott b'denominazzjoni ta' oriġini. Qabel il-laqgħa, il-Prim Ministru żar iċ-ċentru ta' vitikultura fil-Buskett u qal li l-Gvern għandu ħsieb li jiftaħ dan iċ-ċentru għall-viżitaturi u li matul din il-leġislatura jitlesta l-Mużew tal-Inbit fiż-Żebbuġ Għawdex.